Matul is-sena d-dieħla Sport Malta se tkun qed tinvesti 10 miljun euro f'proġetti strutturali u ta' manutenzjoni tal-kumplessi fi ħdana. Il-proġetti identifikati jolqtu qatt wiesa ta' dixxilpini sportivi u jinvolvu proġetti fil-kumplessi eżistenti, estensjonijiet tagħhom u kif ukoll 7 proġetti oħra li jmorru lil hinn mill-faċilitajiet ta' Sport Malta. Dawn tal-aħħar jinkludu jogging track f'Taqali u f'Santa Luċija, bdil tal-basketball court fis-Siġġiewi, shooting range f'Għawdex, kumpless tal-ġudo f'Pembroke, manutenzjoni drastika fil-padiljun tal-basketball f'Taqali u l-bini ta' kumpless sportiv f'Santa Venera. Min barra dawn il-proġetti sal-aħħar tal-2016, Sport Malta mistennijat lesti ma' 17 il-proġett fil-kumpless tal-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq fosthom bdil tad-dekk, manutenzjoni tal-plant-room u tal-squash courts. 5 proġetti fil-kumpless sportiv tal-Kottonera, inkluż estensjoni tal-kumpless innifsu, 3 proġetti fil-kumpless sportiv tal-Marsa u 2 proġetti oħra kemm fil-kumpless sportiv tal-Kirkop u fl-Sports Hall tal-Università. Fi kliem is-Segretarju Parlamentari tal-Isports Chris Saġus, dawn il-proġetti juru l-ħidma sfiqa li qed tagħmel Sport Malta u saħaq li dawn se jkomplu jibnu fuq ix-xogħol li sar f'dawn l-aħħar sentejn ta' manutenzjoni u modernizzar ta' kumplessi li tħallew fi stat diżastruż u bdejn kbir. Aħna nemmnu li hawn numru ta' dixxilpini li m'għandhomx faċilità fejn jippratikaw l-isports. Nemmnu wkoll li faċilitajiet li għandna jistgħu jikbru. Hekk ħabbarna tal-proġetti u tinħarsu li fil-ġimgħat li ġejjin nitilqu bix-xogħlijiet sabiex aktar dixxilpini sportivi, aktar għaqdiet sportivi, aktar atleti Maltin u Għawġin kunu jistgħu jippratikaw l-isports tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar sostna li permezz ta' ħidma kollettiva il-maġġoranza tal-proġetti se jitlestew fi żmien sena. Aħna ħanamluhom u l-bżonn li nagħmluhom hija għaliex il-faċilitajiet tagħna ta' Sport Malta huma żgħar wisq u mhux biss hekk, imma għax il-faċilitajiet kienu mitluqa fl-aħħar żmien u bil-fors kellna nirranġawhom. Hemm ċerti proġetti li ġabdejna naħdmu fuqhom, il-proġetti minuri kollha se jitlestew sal-aħħar tal-2016. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Sport Malta Luċċjano Busuttil saħa li permezz ta' dan l-investiment sostanzjali Sport Malta se tkun qed issostni l-bżonnijiet tal-fuq minn 100 assoċjazzjoni sportiva. Dan fil-waqt li huwa stmat li l-investiment fil-faċilitajiet sportivi se jżid l-avvenimenti internazzjonali sportivi li jsiru f'pajjiżna b'madwar 20%.